Gabriel Abela huwa tfajjeġ kejken tas-sena u 5 xhur. Tfajjel ferieħi bid-bissima tassew ħelwa. Mal-ewwel daqqatajn dan it-tfajjel jidher f'saħħtu u normali iżda Gabriel ibati minn kundizzjoni rari ħafna magħrufa bħala leukodystrophy, marda deġenerattiva li sallum ma teżisti l-ebda kura għaliha. Mario u Marcel Abela, ġenituri ta' Gabriel, jispjegaw li saru jafu b'din il-kundizzjoni 5 xhur bissilu u għadhom sallum il-ġurnata jirkupraw minn xokk. Għatu neurologist għatli Iva, da tifel għandu xi forma ta' spastic cerebral palsy. Dak diġà kien xokk. Għamilna l-MRI, ir-riżulta li riżulta u ħareġ li t-tifel għandu leukodystrophic changes. Mario u Marcel jaħdmu ħafna sabiex jaġġustaw id-dar tagħhom sabiex jilħqu bżonnijiet ta' binhom sabiex dan jgħix mod komdu. Gabriel għandu ċans kbir illi jixjih f'daqqa u jispiċċa fi stat veġitattiv. Kienet xokkanti għax il-leukodystrophy l-ebda waħda mija tal-ħnina. Hija bażikament kundanna li sakemm ikun hemm istabilità it-tarbija jew minnu konċernat għax anke fl-adulti taqbad. All right, imma malli jkun hemm l-onset, jiġifieri l-instabilità, hemmhekk ikollok l-inkwiet. Il-kundizzjoni taffettwa partijiet mill-moħħ. Gabriel isiba diffiċli ħafna biex jikseb abilitajiet bażiċi. Iżda wieħed mill-ikbar inkwieta l-ġenituri ta' Gabriel hu li dan ma jitallim ximxi. Ta' jkun każ rari bħal dan u jirrikjedi dak is-servizz ftit u spiss. Jien żewġi u jien nixtiequ li jkun hemm eċċessjoni li xi ħadd jifhem is-sitwazzjoni jidħol fiż-żarbun tagħna. Sallum ħadd ma jidher li jista' jidentifika l-kawża eżatta ta' din il-kundizzjoni. Ħadd ma jista' jsabbar lil dawn il-ġenituri hekk kif qalbhom tweġġagħhom għal fatt illi binhom għandu ħajja qasira. Jiena nixtieq min jistajtina l-iktar għajnuna li jistajtina fuqha. Jew xi tarif, ġifieri nafu ħafna llum il-ġurnata, imma taf kemm taf qatt ma taf xejn. Sa dan it-tant il-ġenituri flimkien ma' ħut Gabriel qegħdin jgħixu ġurnata b'ġurnata sabiex jippruvaw joħolqu ambjent ta' ferħ għal dan it-tfajjel. Biex inkampa magħha jiena nħoss li nilab mat-tifel kemm nista' biex ngħid iż-żmien li għex magħna ngħid għamilna l-istajna miegħu. Bekk iż-żmien li Mario u Marcel qegħdin iqattaw ma' binhom qegħdin isuh bħala l-isbaħ żmien għalihom. Żmien li jixtiequ li jkun twil kemm jista' jkun. Bil-missier jisħaq li lesti li jibatu kemm jistgħu huma, imbasta Gabriel jibqa' magħhom għal dejjem.